Il-Gvern qal li hu fatt gravissimu li l-kap tal-Oppożizzjoni indika li qed jirreferi għal informazzjoni sensittiva li jingħata waqt laqgħa tal-Kumitat tas-Sigurtà f'kummenti li tal il-ġurnal lokali. Busuttil tkellem ma' Ivan Camilleri tat-Times of Malta dwar il-permessi ta' residenza u fost oħrajn qal li għandu l-istess sors ta' informazzjoni li għandu l-Ministru tal-Intern Carmelo Abela. B'reazzjoni l-Gvern qal li din hija l-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-Kumitat li xi membru tiegħu jindika li qed jagħmel referenza pubblika l-informazzjoni mogħtija u li tkun meqjusa bħala ta' sensittività assoluta. Kompla jitqal li fil-ġimgħat li għaddew il-Gvern żamm lura milli jirreferi għal din l-informazzjoni anka fi stanzi fejn din setgħet gidbet dak li kien qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni. Minkejja dan kollu l-Gvern iddikjara li se jkompli mal-prassi adottata mill-gvernijiet ta' qabel li ma jirreferix għall informazzjoni mogħtija f'dan l-istess kumitat. Dan sakemm din l-informazzjoni ma ssirx pubblika bħala riżultat tal-proċess normali. Ta' min wieħed jinnota li l-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jew konxjament jew inkonxjament iħawwat investigazzjonijiet differenti ma' xulxin żied il-Gvern li qal li dan bl-iskop li jipprova jdaħħal politika partiġana anka meta mod informazzjoni sensittiva u sħiħa. F'dan il-kuntest il-Gvern qal li stqarrijiet magħmula mill-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali huma konsistenti u għall-kap tal-Oppożizzjoni biss li qed jipprova jħawwat u jitfa' kollox fl-istess borma l-iskopijiet tiegħu. Il-Gvern qal li biex ma jippreġudikax l-investigazzjonijiet brabta ma' Identity Malta mhux se ssir referenza l-informazzjoni sensittiva li tesponi lil kap tal-Oppożizzjoni. Akkost li Busuttil ikun jista' jkompli jipprova jiżvija b'mod irresponsabbli u dilettantesk.